Chris, irtajnek xi ħaġa. Naħseb ħanitlaq mill-kors. Titlaq issa, wasalna fl-aħħar ftit xhur. Chris ma qabżit li ma rridx isudi aktar. Tajtek għax forsi għajjej, tista' tara once iġib riżultati tajbin fit-test terġa' tagħmel kuraġġ. Qatt ma kont deċiża skemm indeċiża llum. Irid nitlaq nagħmel xi ħaġa differenti m'hemmx. U se tarmi 3 snin studju hekk f'ħakka tajn. Hija ma ili ntellaw inniżel dwar x'għandi nagħmel fuq l-istudju u issa ġie l-mument li nagħmel deċiżjoni daqshekk. Ara, diġà tinħoss nifsi taħjar. Mhux beħsibek tagħmel issa. Mhux insib xi xogħol, forsi nibda naqla ftit flus f'idejja. Jekk tissapporti ftit u tiggradwa, ikollok il-garanzija li fil-futur ikollok il-flus f'idejk. U l-futur min niraħ. Jien issa tnejx mela fil-futur. Reb, inta ħseb li jien qatt ma ħsibta bħalek. Xi ġifieri? Kien hemm żmien ukoll fejn jien ħassejt bħalek u rrid nitlaq mill-kors. U allura għaliex ma tlaqx? Għax għalkemm it-tentazzjoni li nitlaq kienet kbira, fl-aħħar mill-aħħar raġuni dejjem rebħet u għamilt kuraġġ u komplejt għaddejja. Grazzi għalik ukoll. Grazzi għalija. Ekku, għax għalkemm aħna differenti ħafna minn xulxin, fik dejjem sibt spalla fuq x'nistrieħ. U issa mill-lieder imissim kun jien l-ispalla li jkun għamilek il-kuraġġ. U Reb, ġiet nagħmlu ftit revision kif tmiss il-liġi. Ma naħsibx ta'. U it-test li għandna mhux diffiċli ħafna ta'. Tajt. Minnek jonqos. Laqtaj li jent u għax naf li dejjem tixtieq li l-ġid. Nirritorna l-kodba ux. Melek. Kull qalb trid oħra. Biex tgħix kuntent, trid f'ħajtek lil xi ħadd li tista' tafdah, li taqsam kelma miegħu, illi tiftaħ qalbek miegħu, waħdek ma tgħix. Mill-Evanġelu ta' San Luqa. Il-kotra bdiet tross fuqu biex tisma' l-kelma ta' Alla u kien qiegħed f'xatt l-għadira ta' Ġenessaret. U ra żewġ dgħajjes qegħdin max-xatt. Is-sajjieda kienu niżlu minn fuqhom u kienu qegħdin jaħslu ixbiek. Tela fuq waħda minnhom li kienet ta' xmun u talbu jaqla kemm xejn il-barra mill-art. Imbagħad qgħad bil-qiegħda u beda jgħallem lin-nies mid-dgħajsa. Meta temm li kellu jgħid, qal lil xmun: aqdef il-barra fil-font u kalaw ix-xbik tagħkom għas-sajt. Wieġbu xmun u qallu: Mallem, għamilna lejl sħiħ nitħabtu u ma qbadna xejn, imma laqija tajt int ħankala xbik. Hekk għamlu u qabdu kotra hekk kbira ta' ħut li xbik tagħhom kien għoddu nqasam. Għalhekk għamlu sinjal li sħabhom li kienu fid-dgħajsa l-oħra biex jiġu jgħinuhom. Dawk ġew u imlew iż-żewġ dgħajjes hekk li għal ftit marqux. Xmun Pietru kif radan inxteħed f'riġlejn Ġesu u qallu: dbijat minni mulej għaliex jiena raġel midneb. Għax baqgħu tassew mistaġba kemm hu u kemm dawk kollha li kienu miegħu għal dik il-qabda ħut li qabdu. U hekk ukoll ġralhom Ġakbu Ġwanni u Lied Zebedew li kienu sħab xmun. Imbagħad Ġesu qal lil xmun: tibżax, min issa l-qudiem tkun taqbad in-nies. Meta mbagħad resqu d-dgħajjes mal-art, telqu kollox u marru warajh. Il-fiduċja hi waħda mis-sisien tal-ħajja. Għaliex la darba ħadd ma jista' jgħix waħdu. Biex ngħixu flimkien jeħtieġ li jkollna fiduċja f'xulxin. Fuq ix tinbena l-fiduċja? Il-fiduċja tinbena fuq il-fidi, jiena nemmen fik. Jiena naf li inti tħobbni u tixtieq l-ġid. U dak li tgħidli huwa l-ġid tiegħi. Jekk ikolli ħafna fiduċja fik, għax nemmen ħafna fik, anke meta ma nifhimx x'qed tgħidli jew ma nifhmux biżżejjed, xorta nagħmel dak li qed tgħidli. Fil-fatt kultant ngħidu illi għandi kważi fiduċja għamja f'dak li jkun. Fil-Vanġelu
tal-lum għandna eżempju sabiħ ta' fiduċja ta' Pietru f'Ġesù. Ġesù jitlob minn Pietru xi ħaġa li tmur kontra is-sena tiegħu ta' sajjied. Huma kienu jistadu bil-lejl għaliex kienu idawru l-ħut bix-xibka meta l-ħut kien ikun rieqed jew jistrieħ, jitraduh jiġifieri għaliex ma jarax ix-xibka. U Ġesù qed jgħidlu biex iwadda bix-xibka binar wara li jagħmlu lejl ma qabdu xejn u wara li kienu diġà ħassru xbieq u nixfuh qed iħojjuh għal-lejl li kien ġej. Bil-periklu illi s-sajjieda l-oħra meta jaraw qed ikala xbieq binar jirredikulawh ukoll. X'kien il-kliem ta' Pietru? La qed tgħidli int, alla volja l-ewwel qallu ma minna lejl sħiħ nistgħu ma qbadna xejn speċi issa sa naqbdu binar meta l-ħut jarah xbieq. Imma x'kien il-kliem tiegħu ta' fiduċja? La qed tgħidli int sa nkala xbieq. U għamel dik il-sajda mirakoluża dak il-qabda ħut. Huwa eżempju sabiħ ta' fiduċja. Kemm għandna bżonn ikollna fiduċja f'xulxin. Imma niftakru illi jekk ma jkollix fiduċja f'Alla, ma jistax ikolli fiduċja fin-nies ta' madwari. Jekk laqqas nafdal Alla nista' nafdal ilek. Il-fiduċja f'Alla għax nemmen fih u naf li jħobbli u jixtieq li l-ġid, trawwimni biex ikolli fiduċja fl-oħrajn. U hekk nista' ngħix aħjar. Għax waħdi ma ngħix u jekk ma jkollix fiduċja fl-oħrajn ma nistax ngħix mal-oħrajn. Nhar l-erba' 10 ta' frar waqt il-Quddisa Pontifikali fl-okkażjoni tal-Festa ta' San Pawl, l-Arċisqof Pawlu Cremona se jħabbar il-programm ta' żjara tal-Papa f'Malta. Din il-Quddisa li se tixxandar dirett fuq Television Malta se ssir mill-Knisja Kolleġjata ta' San Pawl u tibda fid-9 ta' filgħodu. Bejn is-Sibt 6 ta' frar u s-Sibt 13 ta' frar qed tiġi organizzata l-ewwel darba ġimgħa żwieġ. Għal din l-okkażjoni qed jiġu organizzati żewġ konferenzi nazzjonali. L-ewwel konferenza bit-tema lejn żwieġ b'saħħtu saret dalgħodu, filwaqt li t-tieni konferenza bit-tema xejriet fil-familji Maltin, fatti u figuri se ssir nhar is-Sibt 13 ta' frar bejn id-9:30 u l-11:30 ta' filgħodu fil-ballroom tal-Lukanda Feniċja il-Furjana. Fl-okkażjoni ta' tberrik tal-ewwel ġebla taċ-Ċentru Pastorali tal-Qrendi nhar il-Ħadd 13 ta' Jannar l-Arċisqof iċċelebra quddisa mal-kleru tal-parroċċa fejn saħaq fuq il-bżonn li dan iċ-ċentru ma jibqax biss struttura bla ħajja imma jkun post miftuħ għal kulħadd u jkun mibni fuq il-valuri tar-rispett u l-imħabba li għandu jkollna lejn kull membru tal-komunità parrokjali. F'dan il-post il-ġdid fejn se jinbena ċ-ċentru pastorali, il-komunità tal-parroċċa se tkun tista' tiżviluppa l-ħiliet umani, kulturali, edukattivi u spiritwali għal ġid tal-istess komunità. Il-fond imniedi mill-Caritas Malta għal vittmi u l-familjari ta' dawk milquta mit-terremot f'Ħajti laħaq il-181,000 euro. Caritas Malta qalet li l-poplu Malti wawċi jirrisponda biħġar għall-appell li sar u dan ikompli jikkonferma kemm huwa poplu ġeneruż. Għal aktar informazzjoni żur is-sit tal-Knisja f'Malta www.maltadiocese.org.